F'konferenza tal-aħbarijiet Joseph Muscat qal li dawn huma 8 proposti li bihom Gvern Gdid se joħloq il-postijiet tax-xogħol aħjar. Miżuri li lan tagħhom huwa wkoll li jwasslu għal tkabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd. Il-Mexxej Laburista Joseph Muscat qal li dawn it-tmien miżuri juru li Gvern Gdid se jkun verament miftuh għal dawk tal-business, se jħalli li tan-negozju jkompli jaħdmu, se jinċentiva lil min huwa bieżel u n-nies se jkollhom rashom mistrieħa li għandhom rati ta' taxxi verament ġusti. Permezz ta' dawn it-tmien miżuri aħna qegħdin nuru llum illi ninsabu miftuħin għal business, irridu l-negozju li jkompli jaħdem, irridu lil minu bieżel li ninċentivaw ta' dik il-bżulija, irridu ninċentivaw il-nies jserrhu rashom, ma jkollhomx għalfejn joqogħdu jevadu t-taxxa, ma jkunu jafu li għandhom rati ta' taxxi li huma verament fair. Joseph Muscat spjega li anki f'dawn il-proposti Gvern Gdid se jaħdem mas-settur privat. Mhux biss għal fatt li se jkun adottat il-kunċett ta' Public-Private Partnership bħala mudell għal proġetti ġodda tal-Gvern, iżda fl-istess ħin proposta oħra għat twaqqif ta' Venture Capital Funds se tinħadem flimkien mas-settur privat. Hawnhekk qegħdin naraw li ħajkonna diskussjonijiet mal-istituzzjonijiet finanzjarji biex biftehim mal-Gvern ikonna it-tnedija ta' dawn it-tip ta' fondi. Parallel ma' dan, ovvjament, aħna qegħdin naraw ukoll pariri oħra li nataw fost oħra mill-Gvernatur tal-Bank Ċentrali dwar it-twaqqif ta' istituzzjonijiet finanzjarji oħra. Joseph Muscat spjega li l-proposta ta' tax credit għal min jibda kumpanija ġdida fejn jingħataw startup credit ta' 8,000 euro jew 10% tal-investiment fl-ewwel sentejn tal-operat tan-negozju hija proposta li mhux se tħalli impatt ħażin fuq id-dħul tal-Gvern. Il-proposta ma tnaqqas xejn mid-dħul preżenti tal-Gvern għax qegħdin nitkellmu dwar inizjattivi li għadhom ma inħolqux u għalhekk qed nitkellmu dwar future streams of revenue. Il-Mexxej Laburista qal li bħalissa persuni b'impjeg full-time li għandhom negozji part-time qed jinqabdu brata għolja ta' taxxa li ħafna drabi twassal għal evażjoni. Żied li se jkunu ma' 3,000 persuna li għandhom in-negozju tagħhom fuq bażi part-time li se jkunu qegħdin igawdu mill-proposta tal-Partit Laburista dik li jħallsu taxxa orħos ta' 15% fuq l-ewwel 12,000 euro ta' dħul tagħhom. Il-Mexxej Laburista tkellem dwar ir-rata ta' 15% taxxa fuq l-impjeg part-time li ilha dawn l-aħħar 14-il sena ma tinbidel. Spjega li mal-20,000 persuna se jgawdu mill-proposta li qed jagħmel il-Partit Laburista, dik li min mal-impjeg full-time għandu wkoll impjeg part-time jollilu l-ammont tax-xabbli fuq l-impjeg part-time tiegħu. L-istima tagħna huwa li ħajgawdu madwar 20,000 persuna minn din il-miżura, ġifieri hemm 20,000 persuna illi jinsabu f'din is-sitwazzjoni. Jista' jkun hemm individwi li ħajgawdu aktar minn 300 euro fis-sena minħabba din il-miżura. Min-naħa l-oħra il-ħsieb wara il-proposta li Gvern Gdid jagħti tax credit ta' 2,000 euro lil kull mara ta' 35 sena jew aktar li qatt ma tkun ħadmet u li tażel li toħroġ taħdem huwa li aktar nisa jkunu inċentivati jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Jiġifieri din hija sitwazzjoni fejn qegħdin naraw illi ħannidħlu target speċifiku għal dawk in-nisa, dik il-kategorija ta' nisa fejn mill-istatistika Ewropea għandna l-aktar problema ta' female workforce participation. Speċifika ħafna, 35+. Joseph Muscat spjega li fil-waqt li hemm proposti li dwarhom hemm bżonn diskussjonijiet ma' dawk ikkonċernati, Gvern Gdid se jkun qed idaħħal il-maġġoranza tal-proposti f'Novembru li ġej, jiġifieri mill-ewwel budget li se jkun ippreżentat wara l-budget ta' April.